Infrastruttura Malta b'mod uffiċjali lestit il-proġett tas Central Link b'investiment ta' 55 miljun euro. Dan tħabbar waqt ċerimonja ta' inaugurazzjoni f'Ħattart u li għalija attenda l-Prim Ministru Robert Abela. Permezz ta' dan il-proġett sar investiment u xogħol fit-toroq arterjali fiċ-ċentru ta' Malta biex taqta' bin-nofs il-ħin tal-ivvjaġġar u tnaqqas sa 66% it-tniġġis ikkaġunat mit-traffiku f'din ir-rotta f'Ħattart, Ħalbalzan, Limrieħel u Birkirkara. Waqt id-diskors tiegħu il-Prim Ministru tenna kif permezz ta' dan il-proġett il-Gvern qed juri li jifhem u konxu tar-realtajiet tal-lum. Fil-fatt Dr. Abela spjega kif bl-investiment tal-Gvern f'dan il-proġett u 6 oħra kbar bħalu fosthom dak tal-Marsa Junction il-poplu ħallura mal-1 u 200 miljun euro. ċerta proġetti mbagħad li tħallna lihom bħal dak li qed ninawguraw illum kienu ilhom fuq il-karta għal deċenji. Biżżejjed ngħid li investejna total ta' 140 miljun euro f'7 proġetti li huma Central Link, Marsa Junction, tal-Balal, il-Ħamrun Marsa Bypass, Triq Buqana, Santa Luċija kif ukoll Triq Sant'Andrija. Bihom il-poplu se jieħu benefiċċji li jammontaw għal 1,200,000 euro. Meta wieħed jikkalkula l-ħin li se jiġi frankat u li qed jiġi diġà frankat, spejjeż anqas għan-negozji u inqas emissjonijiet. Il-Prim Ministru rrimarka wkoll kif il-Gvern jifhem l-importanza tal-ambjent f'pajjiżna u kien bekk li dan il-Gvern aġixxa bis-saħħa fuq dan il-proġett fejn fost l-oħrajn tħawlu 1160 siġra indiġena u 13,774 arbuxelli u pjanti oħrajn. Jekk hawn xi ħadd qed jaħseb li wasalna arralu. Baqa' ħafna u ħafna xi wettqu. Se nlestu iktar xogħlijiet, se nniedu aktar proġetti, se nattiraw aktar investiment. Malta li se nħallu l-uliedna se tkun Malta aktar moderna, Malta isbaħ u Malta aħjar. Il-Ministru għat-Trasport l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali Ian Borg fl-indirizz tiegħu spjega li dan il-proġett ma naqqasx biss il-ħinijiet tal-ivvjaġġar iżda wkoll naqqas drastikament it-tniġġis ikkawżat mill-konġestjoni f'żoni residenzjali fil-viċin. Għaddi brasi molli għaliex nara nies illi qegħdin jifrankaw il-ħin mit-traffiku. Nara infrastruttura aħjar għat-trasport pubbliku. Nara nies illi jimxu, jiġru, isuqu r-rota 4.3 kilometri f'linja segregata. It-triq hija iktar sikura. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Zoppardi spjega wkoll kif dan kien proġett ta' livell għoli li ġie kofinanzjat mill-Fond Ewropew għall-Iżvilupp Reġjonali u mill-Fond ta' Koeżjoni tal-Unjoni Ewropea. Tajjeb ukoll li nagħmlu referenza ukoll għat-triq il-qudiem li se nkunu qegħdin nagħmlu b'mod partikolari fil-qasam ta' trasport anke permezz ta' fondi li ksibna mill-pjan ta' rkupru u resiljenza. Fejn hemmhekk 54% ta' dawk il-fondi se jmorru għal skop ambjentali se nkunu qegħdin ninvestu biex intejbu l-kwalità tal-arja b'impenn anke għall-elettrifikazzjoni tat trasport fost oħrajn li dawn huma wkoll proġetti li jtejbu l-ambjent il-kwalità tal-arja ta' pajjiżna. Il-Kap Eżekuttiv ta' Infrastruttura Malta l-Inġinier Frederica Zoppardi fil-fatt taċċenna l-studju tal-2019 mill-ekonomista Gordon Cordina li identifika Central Link bħala l-iżjed investiment li se jsarraf benefiċċji minn fost 7 proġetti f'toroq prinċipali ta' infrastruttura Malta minn meta twaffqet fl-2018. Fil-fatt tal kull miljun euro li infrastruttura Malta investit f'dan il-proġett, il-familji u n-negozji fil-pajjiż jieħdu lura 16 miljun euro f'arja iktar nadifa, inqas ħin fl-ivvjaġġar, aktar sigurezza u inqas pejjeż għall-fuel.